لكم بطول صبيح تحتاجوا شقلكم دفكولتاية تحصيبوا فلو يكي تكونوا ديانو كمم تلبوا وراتش و all the best قدو دو الهمسنين و نمر جاينا انا قدنا كل فنمكين من قلب نشيكم كل سوچس الحية good luck Father has spoken. Hi guys, I'm Sneen Tayo. I'm in Sobin, City of Juventus. Min hati e nishti ilkom kul success ta kol l-itan. Good luck boys, yalla kol kom futur sabiha. Keep it up, u good luck. Jien nixtieq nawguralkom għall-futur, spera ma tinsewx l-iskola minn fejn ġibtu l-formazzjoni tagħkom u l-bqija tafu li dejjem kemm kom bżonn xi ħaġa, dejjem ħassibu minn jgħidkom hawnhekk. Narakom. Eżis form 5, ħames snin għaddew, ħafna minnkom jaħkomplu bl-istudji tagħhom, kun hemm ftit minnkom li jmorru jduħu dinja tax-xogħol, jiena nixtieqilkom kull suċċess fil-karriri tagħkom. Matul dawn il-ħames snin, intom kontu l-klijenti tiegħi u jiena kem jistajkun tajtilkom l-laħjar li nista' issa xi darba forsi qed niltaqgħu fejn jiena nkun il-klijent tagħkom. Good luck. Eżi studenti tal-ħames sena. L-ewwel nett nixtieq ngħidilkom grazzi tal-esperjenza li kellna flimkien. Nispera li issa ħriġtu minnhawk. U ħatamlu dak kollu li tixtiequ f'ħajjitkom. Good luck. Jiena llimt il-grupp li kellhom French. Issa waslu biex jitilqu minn magħna wara ħames snin ġodu l-iskola. Nispera li mortu tajjeb fl-eżamijiet tal-mezzek li għamiltu u ġibu r-riżultati li ħakkom. Ippreparaw ruhkom għal dinja ġdida. Kemm dak jandu x'aqsam ma' studju, kemm dak jandu x'aqsam ma' dinja tax-xogħol u kemm dak jandu x'aqsam mal-ħajja personali. Lestu ruhkom għal ħafna challenges ġodda, ħafna darbi ma jkunux easy. Kunu moħħkom hemm, kollkom bżonn xi ħaġa sibuna hawnhekk u l-aħħar kelma bon ċans. Nixtieq inawguralkom għall-futur tagħkom, inħeġġukom biex komplu tistudjaw sabiex ikollkom futur sabiħ quddiemkom. Hawnhekk aħna dejjem minnha kemm issa jkun biex ngħinukom, ftakru f'dak kollox li ġara fl-iskola, u anke forsi f'xi ħsibiet li għednilkom, il-futur huwa f'idejkom, kemm f'affarijiet ta' skola kif ukoll quddiem affarijiet personali, moħħkom hemm xi tkunu qegħdin tagħmlu u ftakru jekk inqalkom bżonn xi ħaġa aħna xorta wlisti ngħinukom. Good luck, boys. Good luck. Kif intom, boys? Wasalna fl-aħħar tal-ħames snin skolastiċi tagħkom, din l-esperjenza li għamiltu fl-iskola tagħna, u minn hawn nixtieq nawguralkom kull suċċess fil-futur tagħkom. Jalla tkunu għal qalbkom, jalla tirnexxu, u l-kol tieħdu taf li ħakkom li tant timtu għalih. Nassigurakom li ħafna minnkom għalkemm għallimtkom sentejn se nimmissjawkom ħafna u nixtieq ngħidilkom li l-bib tagħna huwa dejjem miftuħ għal kull okkażjoni li intom tħossu li tiddu tiġu tarawna u tiftħu qalbkom magħna. Nawguralkom kull suċċess, speċjalment lil dawk li żommu mal-Ingliżi f'din il-World Cup li għadha kif ħa tibda. Awguri boys, u bqgħu ftakru fina u ejja hawnhekk. Aħbib, għaddewna ħames snin ħames. Intom maturajtu u jenna xieħ. Dawl ħames snin però, intom tal-libtu ħafna. Minna għonek. Tal-libtu mux bis fuq skola. Ma tal-libtu ħafna lezzjoni tal-ħajja. Importanti li tużaw. L-iktar ħaġa li naħseb l-anka l-qoddim ħatożżu intom. U ma l-memorja sbieħ li għaxtu għawet mana. Ħatibqu tiftakru għom żgur u għottu l-għom għalkom kolla. U ħatibqu tiħdu pjaċi t-rapporta għom bejn jek għom asħabra. Ma mux l-sajn kjeru kamien. Użaw il-kapacitajiet tagħkom għax intom kapaċi sabiex dak li tal-limtu għaw jiswikom ħalli l-opportunitajiet kun kapaċi t-sfruttawhom u fuq kollox telbu d-diffikultajiet u aħjar d-diffikultajiet talbuhom f'opportunitajiet ġodda likom. Bieb, aħna
għana meħtu pjaċir, kujtu ġitaraw na kultant, meħtu kolkom ċans, memxik taċ nejdilkom, għuri għal-fotur ħaklaħu. Nishtiq nargur għalkom xew għadżbi, jissa li spiċċajtu l-ħames sena tal-skola, bżommu dejjem saqajkom mal-art u jekkatkom forsi ma sibtux xħat għamlu bħajtkom, etc. Nejdilkom fil-ħajja għatmu tart. Jena lija kienet esperienza sabiħa, bdejt maqom u jissa jena għanib għawwe kuntom tlaqtuna. Nerġa nawguralkom u kolkom bżon teħaf li dejjem s-sibuna għu. Awguri. L-axar wasset il-ġurnata li kontu il-kom ħabta t-sennew, il-ġurnata fejn uffiċjalment issa spiċċajtu l-iskola, spiċċajtu bħala studenti tal-iskola tagħna. Nawguralkom suċċess fil-futur tagħkom u l-għażla li tagħkom, nawguralkom suċċess ukoll dawk li huma riżultati tal-Mezzek u jalla tibqgħu tiftakru tixtarru sew dak kollu li tallimtu tul dawn il-ħames snin fl-iskola tagħna. Hello boys, din il-ġurnata ta' graduazzjoni kif ukoll farewell mill-kulleġġ tagħna li issa kom tattendu dawn l-aħħar 5 snin. Nawguralkom minn qalbi dak kollu li tixtieqalkom. Jalla kull wieħed minnkom jikseb l-għanijiet li għandu f'ħajtu. Nawguralkom suċċess fl-eżamijiet tal-Mezzek, jalla dak li ħdimtu għalih jirrifletti fir-riżultati tagħkom. Tagħmlu x'tagħmlu, if l-importanti li tkomplu l-ħajja tagħkom determinazzjoni u tama. Learn from yesterday, live for today, and hope for tomorrow. The important thing is not to stop questioning, jgħid Albert Einstein. Ftakru li aħna qawwedi, il-bib ta' bumdejn u ikollkom bżonn dejjem lesti ngħidulkom. Think like a proton and stay positive. Good luck, boys. Talbuni neġiġ kelmiet tal-axħar li l-kom from fives li l-lum formalment hija l-axħar tislima li l-iskola tagħti li l-kom wara tal-ħames snin li l-kom din l-iskola. Jina li nafkom għal dil-axħar sena, però nista' ngħid li kien ta' pjaċira lija naħdem magħkom u naħseb anke f'dawn ġiex kelmiet nixtieq nawguralkom futur mill-isbaħ. Ftakru li l-futur tagħkom tibnuh intom u tibnuh b'kemm taħdmu u kemm titfaw impenn f'dak kollu li tagħmlu. Iż-żmien itir, kif rajtu, ħames snin taru malaj, illum qegħdin hawn flimkien mal-ġenituri tagħkom, tgawdu l-frott li ħdimtu għalih tul dawn is-snin. Ħarsu ħdejkom taraw il-ġenituri li tant issapportjawkom u daw ibqgħu jew inkella dawk il-persuni li huma tant teżiż għalikom illi baqgħu jsostnukom u baqgħu jagħtukom is-support illi tixtiequ. Daw tinsewomx u tul il-vjaċ illi fadal fil-ħajja tagħkom araw illi tibqgħu tirrispettawhom u tibqgħu turuhom dak ir-rispett li jixtieqilhom. Jiena ma fadali xi ħlif nilawguralkom futur mill-isbaħ kif diġà għedt u jalla dak ix-xogħol li ħdimtu għalih tul dawn is-snin isarraf fi frott fil-futur qarib.